Il-Prim Ministru li qed jopponi li jippubblika l-assi tal-membri tal-Kabinett tiegħu sa mill-2023, il-Prim Ministru li qed jinjora trasparenza u l-governanza tajba xahar wara ieħor u l-istess Prim Ministru li qed iħalli uffiċjal fi dan l-uffiċċju tiegħu jgħajjar ġurnalista maqtula minħabba xogħla bħala s-saħħara qed jisħaq li s-saltna tad-dritt f'pajjiżna hija robusta. Dan qalu stess wara illi il-Gvern b'maġġoranza ta' 9 siġijiet fil-Parlament sejjaħ mozzjoni biex jikkundanna l-Oppożizzjoni mozzjoni illi inevitabilment għaddiet. Mistoqsi minn Net News dwar din il-mossa negattiva u l-attakki partiġani min-naħa tal-Gvern qabel qal li r-rule of law ta' titmexxija tiegħu hija robusta meta fil-verità lanqas biss jidher li għandu kontroll fuq persuni fih dan l-uffiċċju tiegħu stess. Aħna llum nitħattu dwar li għandna saltna ta' dritt mill-aktar robusta ġewwa pajjiż. Saltna ta' dritt mill-aktar robusta mbagħad għandek uffiċjal tal-OPM li qed jgħajjar saħħara ġurnalista li meta 8 snin ilu. Naħseb illi dal-għodu diġà kelli l-opportunità illi wieġbek estensivament fuq dan il-punt u nirreferika risposta. U ma ħadd keċċieħ ġifieri mill-OPM il dal-bniedem. Tajtek diġà risposta għal dak illi Ħalli hemm ġifieri. qed issaqsini l-istess ħaġa t-tieni. Ħalli hemm ġifieri. 5 ijiem qabel il-budget, il-poplu qiegħed jistenna soluzzjonijiet fuq kriżijiet varji li qed iħabbat wiċċu magħhom. Il-traffiku żieda fil-popolazzjoni li waslu għal estremitajiet kbar kawża tan-nuqqas ta' viżjoni fit-tul ta' amministrazzjonijiet laburisti, il-għoli tal-ħajja, l-ansjetà u l-work-life balance. Madana kollu, fil-waqt li l-Prim Ministru għażel li jinħela f'batti bekki u narrativi partiġani tas-soltu, serraħ moħħ in-nies li se jkun budget imsejjaħ espansjonali. Se nkunu qegħdin nersqu budget espansjonarju fejn inkomplu insaħħu il-qagħda tal-familji tan-negozjanti taż-żgħażagħ. Intant mistoqsi domanda sempliċi ta' xħa billi għadditlu l-mozzjoni beżitu ovvju li timmina kwalunkwe kritika indirizzata lejn il-Gvern immexxi minnu, mozzjoni deskritta bħala waħda li ħolqot preċedent perikolus, il-Prim Ministru għażel illi attakka. Issa li ħadtu l-vot, Prim Ministru, x'ħajġri? Taħseb illi dil-kundanna lill-oppożizzjoni b'dil maġġoranza ta' siġijiet illi għandkom, x'ħajġri? Qed tkunu negattivi l-ħin kollu. Negattiv biex, għadkom kemm kontu negattivi iktar minn hekk. Waqt li l-Gvern qed jinħela f'dawn il-batti bekki u partiġaniżmu, il-poplu qed jibqa' jistenna soluzzjonijiet tanġibbli fuq kif fil-verità seħli inqas ħin wara l-istering. Se jkollu ħajja irħas u se jgawdi aktar lill-familja u fuq kollox. Kif se jkollu ħajja aktar sana.